Flaqa l-ġimgħa kellu f'Kastilja mal-Gvern il-membru parlamentari Ewropew Peter Omtzigt fakkar kif ir-reputazzjoni ta' pajjiżna qed tkompli tittappan e kif l-implementazzjoni ta' rekomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja għadhom ma sarux. L-editorjal ta' Sibt ta' The Times of Malta saħaq fuq kif Omtzigt irrimarka kif ħafna mill-ministri li kienu qudiemu kienu wkoll parti mill-kabinett tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat. B'referenza speċifika lejn Owen Bonnici huwa saħaq li dan il-kabinett falla milli jimplementa rekomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja laqa fejn matula Owen Bonnici der viżibilment umiljat. Fl-istess laqa Omtzigt saħaq li l-Prim Ministru Roberta Bela fid-diskors tiegħu falla milli jsemmi lill-ġurnalista assassinata Daphne Caruana Galizia fil-waqt li ordnalu jirtira minn kummenti li għamel dwar il-familja tal-ġurnalista maqtula. Peter Omtzigt wera it-ħassib tiegħu wkoll fuq il-fatt li rapporti fil-medja internazzjonali qed idawru l-attenzjoni tagħhom fuq Malta li qed topera f'diversi setturi ekonomiċi ta' riskju kbir fosthom il-cryptocurrencies, is-settur tal-gaming u l-beħ tal-passaporti.